Huma 22 minn 24 immigrant arrestati li tressqu quddiem il-Maġistrat Viktor Għaxaq Mixlijin li nhar it-tnejn li għadda ipparteċipaw f'rewwixta fil-barracks ta' Ħalsafi limiti ta' Ħal-Kirkop. L-akkużati kollha irġiel Afrikani li ġejjin mill-Alġerija, Ċad, Ghana, Sudan, Ginea u Libja ġew arrestati 3 filgħaxija u tieħdu fil-Kwartier Ġenerali tal-Pulizija fejn ġew interrogati. Fil-qorti ħareġ li rewwixta seħħet meta l-persuni b'wiċċhom mamad bdew ikissru u ma bdewx jobdu l-ordnijiet tal-uffiċjali tad-detenzjoni. Intqal li l-istess persuni bdew jaqilgħu knaten minn mal-bini u jwantbu biċċiet minnhom lejn l-uffiċjali filwaqt li għamlu diversi ħsarat fid-dormitorju u l-kamra tal-uffiċjali tad-detenzjoni. L-irġiel ġew akkużati li insulentaw, eddew u b'mod violenti resistew il-forzi tal-ordni kif ukoll li kkaġunaw ġrieħi ħfief fuq 5 uffiċjali tad-detenzjoni. Huma akkużati wkoll li ddisturbaw il-paċi pubblika, ħeddew uffiċjali pubbliċi u li wadbu l-ġebel fuq proprjetà privata. L-irġiel kienu assistiti minn żewġ interpreti, wieħed għal-lingwa Arbija u l-ieħor għal-lingwa Franċiża. L-avukat tal-għajnuna legali Janika Buġejja fisem il-klijenti tagħha wieġbet li l-irġiel mhumiex ħatja tal-akkużi miġġubin kontrihom. Fil-qorti ma saret l-ebda talba l-libertà proviżorja min-naħa tad-diviża u nżammu kollha taħt arrest preventiv. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-Ispettur Melvin Camilleri mejjun mis-Supretendent Josrich Mifsud.